U niftakar meta ġejt lura, kont fil-cluster tal-intern, ta' kizmin qed jieħu sib Beppe fil-akadami, u għetlu waħda mill-idejat tiegħi illi nipproponu li jkun hawn ċentru barra mill-ħabs fejn it-tfal jiltaqgħu mal-ġenituri tagħhom barra mill-ambjent tal-ħabs ta' Malta minn Kordin. Importanti. Ġejna diskutu għaw tajba, ħriġni proposta, fil-fatt kont għamilt anke video TikTok fuq niftakar spjegajtu kollox. Illum nieħu gost illi gvern laburista għamilha daħħala ħada parti mill-da u għamilt PQ milux kemm 70 tifel u tifla illi f'dan mlarija sena ilu sarda il-marsajat. F'din sena kien hemm 70 tifel u tifla illi kellhom iċ-ċans qed ngħidlek għax isniet ma mill-oppożizzjoni ħarġet din idea u l-gvern atwa u tajjeb. Dawn it-tip ta' ideat inħarsu barra minn xtutna, mbagħad eżempju, nagħti di eżempju l-ambjent, human rights. Waqt kors sieħ konna kors ta' madwar 40 student illi jiġu letturi differenti kellek eżempju wieħed mill-prosekuturi ta' Palermo illi da qabel tħallna ġol lecture room jiftulna l-basktijiet ħajaraw ħajċekjaw x'għandna da tip ta' livell ta' sikurtà għax da kellu balla threats fuqu minn mafja u da kollu. Illi da ġi eżempju wieħed mill-letturi fuq human rights u tgħidilna llum ħadd fuq human right tal-ambjent. U beda jispjega fuq kif pajjiżi barranin ċittadini u gruppi ta' ċittadini iżommu responsabbli lil gvern kien hemm kasta tifel eżempju ġewwa il-Kosta Rika fej kien hemm xmara għaddejja mal-villaġġ il-komunità naħseb użat it-tifel bħala storja żewwa. Imma din ix-xmara ma kellhomx post kif jistgħu jarmu l-ħmiġ tagħhom kif suppost. U kienet jintafa' kollox ġod ix-xmara li qed iwassal għal problemi ta' saħħa. Tellaw il-Kunsill l-ewwel il-qorti, mbagħad tela tar-Reġjun u tela tal-Gvern u ġie stabbilit id-dritt li kull bniedem ikollu dritt fundamentali human right għall-ambjent. Studenti oħrajn qed jgħidu already tal-libnija fil-kors tagħna. Jien li kont għadni frisk ħireġ mill-Università ta' Malta, qasbis konna fbih da dritt. U qed għalfejn Malta meta għandna dal-problemi kollha ambjentali, il-Gvern m'għandux skrutinju fuqu. U ħriġt b'din idea fil-fatt, jekk tippermettili għax ħadli naqra xogħol tajjeb li. Għamilt il-lista, kont sibta. Time to shine, baby. Ara. Dawk huma il-pajjiżi kollha tad-dinja. Il-numerati 1, 2, 3 fuq għandek fej. Għandek li hemm trattati internazzjonali li ħna firmatarji tagħhom. Malta iffirmajnieh nemnu Malta b'mod internazzjonali li l-ambjent huwa human right, però fil-Kostituzzjoni tagħna. Limu dak it-trattat internazzjonali. Hemm numru ta' trattati fuq wara din, hemm l-House, hemm numru ta' trattati, ma nixtiex legali, però hemm numru ta' trattati. Illi fih aħna tnaċċettaw internazzjonalment, però xi jfisser? Jiena u inti ma nistgħux napplikawh quddiem il-qrati tagħna għax hija liġi internazzjonali bejn il-pajjiżi. Li jagħmlu pajjiżi oħrajn u fejn hemm immarkat it-2 u 3 hija leġiżlazzjoni nazzjonali. X'jiġifieri? Ġifieri jiena, inti, gruppi, NGOs nistgħu ngħidu lill-gvern dil-kwistjoni li inti qed tmexxi l qudiem tmur kontra d-dritt tiegħi fundamentali għall-ambjent. Ħammur il-qorti u għanedok il-qorti fuqa. U jista' jkun niwafek. Di l-lum m'għandniex. Aħna qed ngħidu ejja nagħmluha. Fil-fatt milux Cyrus Engerer ħareġ favorija. Parti Cyrus Engerer nispera li hemm ħadd ieħor li huwa favur minnaħa tal-Partit Laburista x'di ilha fuq l-ixkaffa sa naħseb il-nisena tal-Parlament. Għax aħna kull ma jkollna darba kull 6 xhur biex nresqu proposti. Mela, tlaqna?